L-ilma tax-xita seta' kellu impatt fuq il-blat li ċeda f'Dellimara. Għal dan il-ġeoloġista Dr. Peter Gatt li f'kummenti ma' Net News tkellem dwar il-blat ta' Dellimara li hemm fiż-żona fejn ċeda l-blat. Blat minnu nnifsu dajjef. Dat tip ta' blat li ċeda huwa jissejjaħ Midoglobigerina, illi huwa tip ta' blat li huwa ħafna iżjed dajjef mill-franka li aħna nużaw fil-bini tagħna xi 10 darbit iżjed dajjef. Dan huwa wkoll blat li jxaqqaq ukoll, allura il-fatt li huwa dajjef u li jxaqqaq faċilment jista' jċedi. Peter Gatt spjega x'jista' jwassal biex dan it-tip ta' blat iċedi bħalma ċediet il-massa blat f'Dellimara. Jew jista' jkun xi terremot u din ġrat fl-1856 kemm terremot huwa għal parti mill-irdum ta' Dellimara jew inkella anke x-xita. Kombinazzjoni s-sibt kellna x-xita f'dik l-erja wkoll. Jiġifieri l-ilma jiffaċilita iċ-ċediment tal-blat. Minħabba djufija tal-blat f'Dellimara, il-ġeoloġista Peter Gatt u tal-fema li fil-futur se jkun hemm inċidenti oħra simili. Dak l-irdum mhuwiex stabbli. U dal-inċident li ġara mhux l-unika wieħed, ħajkun hemm iżjed bħalu fil-futur. Infatti ftit metri l-bot minn fejn ċeda hemm sitwazzjoni gravi ħafna ta' blat li tiġa jidher li lest biex jiċedi. Il-blat li ċeda f'Dellimara ħoloq teżżiża tant kbira li l-magni tal-Uffiċċju tal-Ġeoxjenza tal-Università għall-ewwel immarkaw li kien seħħ terremot. Jekk iċedi iktar blat jista' jkun hemm żewġ konsegwenzi. Żewġ effetti jista' jkun hemm. L-ewwel nett li jkun hemm tsunami żgħira, allura ovvjament dik il-mewġa l-kbira tista' tiddistabilizza vapuri wkoll li jkun hemm u anki dak li jgħidulu rock burst tifri jtir il-blat. Infatti f'dak ċediment li sar il-ħadd proprjetar il-blat u bekkorrow in-nies ukoll. Fil-fatt raġel għadu jinsab fil-periklu tal-mewt kawża tal-ġebel li ntlaqat minnu. Ir-raġel mill-Gudja kien akkumpanjat minn mara li fortunatament ma ndarbitx. Kienu diversi persuni li fissru kif semaw ħoss qawwi bħal splużjoni li aktar tard irriżulta li kien il-blat li ċeda f'Dellimara.